Il-Prim Ministru mexxej Soċjalista Joseph Muscat ammetta li l-gvern tiegħu falla milli jeqret il-faqar minn pajjiżna waqt li kien qed jitkellem fl-Isla din kienet id-dikjarazzjoni ta' Muscat. Hija realtà u għada realtà. Taħsbu li ħaniġi hawnhekk ngħidilkom isma' ma fadalx faqar fil-pajjiż. U żgur li fadal il-faqar fil-pajjiż. Iżda minkejja din l-ammissjoni għal darb'oħra reġa' ma ppreżenta l-ebda pjan dwar kif se jnaqqas din il-pjaga u minflok reġa' beda jgħajjad li jrid is-surplus għal pajjiżna. Dan meta l-aħħar statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u ried li fl-2018 żdiedu l-familji li ma jifilħux jixtru karozza ġdida kif ukoll dawk li ma jifilħux iżommu residenza sħuna fix-xitwa u kiesħa fis-sajf. L-istatistika uriet biċċar ukoll li żdiedu l-familji li ma jifilħux iħallsu għal ikla laħam aktar minn darba fil-ġimgħa u wisqanqas li jifilħu jħallsu l-kirjiet. Sa dan it-tant il-mexxej Soċjalista li ftit ta' snin ilu wieħed il-pushback jiġifieri li l-immigranti li jaslu f'Malta jibathom lura lejn pajjiżhom issa qed jirtira din l-istess wieda. Meta fil-bidu qed iħalluna b'xejn u waħedna u għamilna kienet goffa, nammetti kienet goffa li għedna jekk mhux ħanirċievu għajnuna nagħmlu pushback. Dan ftit jiem biss wara li qal li jrid ikompli jżid il-popolazzjoni Maltija billi f'pajjiżna jiġu eluf ta' barranin oħra biex jieħdu xogħol il-Maltin għax qal li ħaddiema Maltin li jaħdmu fuq barra ma jxirqilhomx jagħmlu dan ix-xogħol. Dwar ir-reklamazzjoni tal-Art Muscat iddikjara mill-ġdid li din bil-fors se ssir għalkemm reġa' ma qalx fejn se jibni fuq il-baħar. Fl-aħħar ġimgħat il-Kunsilli Lokali tax-Xajra u ta' Marsa Skala b'mod unanimu u allura anke bil-vot tal-Kunsillieri Laburisti ivvutaw kontra li reklamazzjoni tal-art issir fl-inħawi tagħhom u talbu garanzija mill-Gvern Laburista li dan ma jsirx. Garanzija li s'issa għadha ma ngħatatx. Fl-attività kemm Muscat kif ukoll il-kandidat Soċjalista Joseph Caruana qalu li reklamazzjoni tal-art trid issir għax indikaw li l-Gvern Soċjalista m'għandu l-ebda alternattiva oħra biex isolvi l-problema li pajjiżna u fgat. Ġnien pereżempju, ikun jista' jitgawda mill-familji tagħna. Jew għaliex li anke fuq aktar kbira, aktar ambizzjuża, ikonna gżira il-barra li tkun foresta l-argument, ikun spazju masġar fejn wieħed ikun jista' jippassiġġa, spazji pedonali, spazji għal bicycle lanes. Jekk itħaffer bejn Malta u Għawdex taħt il-baħar, ara kemm ħataqla blat u dak il-blat feħħan eduh. Iżda d-dikjarazzjoni tagħhom tmur kontra dak li qal il-Ministru tal-Ambjent José Herrera xi xhur ilu meta qal li reklamazzjoni tal-art mhijiex se ssir biex ikollna l-LEI. Muscat bla pjan ukoll dwar kif se jikkontrolla l-problema tat traffiku, tantu hekk li l-unika soluzzjoni li preżenta hi li millum għal-għada iġiel li l-Maltin kollha jixtru vetturi li jaħdmu bl-elettriku ikun xi jkun il-prezz. Meta niddeċidu dik id-data, ngħidu min ħajkun qed tixtri karozza ġdida minn dik id-data l qudiem trid tkun karozza tal-elettriku. Al kontrarju, aktar kmin din il-ġimgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrien Delija offra diversi soluzzjonijiet waqt id-dibattitu bejn il-mexxija politiċi fosthom il-ħolqien ta' sistemi ta' trasport tal-massa u titjib fis-servizz u l-effiċjenza tat trasport pubbliku.